Miljum tal-ġimgħa permezz ta' app fuq il-mowbajl il-passiġġiera kollha li jkunu ser jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer ser ikollhom aċċess biex jaraw fejn waslu l-vapuri tal-Gozo Channel, kif ukoll kemm hemm karozzi jistennew fil-kju tal-vapur. Ħabbret dan il-Ministru Għawdex Justyne Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet propju fil-Port taċ-Ċirkewwa, fejn qalet kif il-Kumpanija Gozo Channel hija impenjata biex tkompli ttejjeb l-operat tagħha inkluż bit-teknoloġija. Il-Ministru żiedet tgħid kif din l-applikazzjoni ser tkun ta' użu kbira b'mod partikolari fil-jiem tal-maltemp li mistenni jkollna fl-istaġun tax-xitwa. Permezz ta' din il-mowbajl app dak li jkun ħajkollu l-informazzjoni dwar l-iskeda, però iktar minn hekk tibdil fl-iskeda li fix-xitwa minħabba t-temp ġieli jkollok tibdil fil-ħinijiet, però wkoll anke mir-rotta li jaqbad il-vapur. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Kumpanija Gozo Channel ġew koordina għal kif din l-applikazzjoni ser tagħmel aktar eħfef lil passiġġiera kollha li jaqsmu l-fliegu. Ovvjament din se tkun ta' użu kbir għal dak kollha li jaqsmu bejn Malta u Għawdex permezz tal-Kumpanija Gozo Channel. Intant waqt il-konferenza l-Ministru Għawdex għamlet referenza għas-suċċess enormi li ġab miegħu ir-raba vapur u qalet kif wieħed ma jistax jinjora kif matul is-sajf l-erba' vapuri tal-Gozo Channel ġarru mal-1,900,000 passiġġier kif ukoll 550,000 vettura f'aktar minn 8,300 vjaġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.